Sar il-miraklu tal-konkrit. Iħokku għoddom ma sħabi djar ta' ġoli bliet. Sari fit-twiqi dawa kontra s-seħer tal-linji dritti paralleli. Sar il-miraklu tal-konkrit, yeah. Sar il-miraklu tal-konkrit, yeah. Ġoddin it-triqa tal-mistrieħ bil-ħxejjex u l-kwiet bej żewġ ħitan ta' sejjeħ. Hawnhekk niġi biex infiq minn dal-miraklu tal-konkrit, yeah. Minn dal-miraklu tal-konkrit, yeah. Ġoddin it-triqa tal-mistrieħ bil-ħxejjex u l-kwiet bej żewġ ħitan ta' sejjeħ. Hawnhekk niġi biex infiq minn dal-miraklu tal-konkrit. U qabel meżistejna intu jiena maċi ġmiel iż-żmien ta' qabel il-bandira, il-kartira u l-karriera u l-bini tila. Toqgħod hemmhekk titpaxxa tara d-dinja rwina, tieħu ħsieba u tikber tikka jisa x'jiġu l-bina. Tara x-xemx tqum mill-ħolma u f'widneha tisma' dika onomatopea tħares leha ġo għajneha xemx iżomm l-osservazzjoni u għax-xogħol tmitt idea dik personifikazzjoni. U issa għaddew is-snin u għadda l-ħin u inħalaq l-uman bit-tajjeb u bil-ħażin. Kaxxaħdejn kaxxa, kaxxaħdejn kaxxa, kaxxa. Sar il-miraklu tal-konkrit, yeah. Sar il-miraklu tal-konkrit, yeah. Ġoddin it-triqa tal-mistrieħ bil-ħxejjex u l-kwiet bej żewġ ħitan ta' sejjeħ. Hawnhekk niġi biex infiq minn dal-miraklu tal-konkrit, yeah. Minn dal-miraklu tal-konkrit, yeah. Ġoddin it-triqa tal-mistrieħ bil-ħxejjex u l-kwiet bej żewġ ħitan ta' sejjeħ. Hawnhekk niġi biex infiq minn dal-miraklu tal-konkrit. Inħares madwari kull met nara krejnijiet, nilma' sħaba sewda kif nittawa l-ismewiet. Bnejna u bnejna forsi nilħu l-ħalliq bħat torri ta' Babel kollu sejġibilna rmiet. U l-art fertili saret art sterili, kozzulari qed jitbewsu fl-arja qishom ammorini, imlibsin ta' ditta u dritti iktar minn xi ballerini. Mingħajr ruħ ma jiċċaqalqux taħsibhom manikkini. Jien ix-xemx ittini s-saħħa, l-universi tini l-grazzja, is-siġar ituni n-nifs u l-maltemp iġibni jaqwa. Fej il-ħitan ta' sejjieħ nara l-bidwi jakkeż dar u hemm nitbaxxa sakemm jitfaċċa Marjan. Sar il-miraklu tal-konkrit, yeah. Sar il-miraklu tal-konkrit, yeah. Ġoddin it-triqa tal-mistrieħ bil-ħxejjex u l-kwiet bej żewġ ħitan ta' sejjeħ. Hawnhekk niġi biex infiq minn dal-miraklu tal-konkrit, yeah. Minn dal-miraklu tal-konkrit, yeah. Ġoddin it-triqa tal-mistrieħ bil-ħxejjex u l-kwiet bej żewġ ħitan ta' sejjeħ. Hawnhekk niġi biex infiq minn dal-miraklu tal-konkrit. U minkejja dan it-triqa tal-mistrieħ bej żewġ ħitan titkennen ta' sejjeħ.